Id-diskussjoni dwar dan is-suġġett bdiet meta l-mexxej Laburista Joseph Muscat kien qed iwieġeb mistoqsijiet mal-ġurnalisti ta' The Times miġbura kollha f'daqqa. Din kienet inizjattiva tal-Partit Laburista fejn Joseph Muscat żar il-Kamra tal-Aħbarijiet ta' The Times u kien disponibbli li jwieġeb il-mistoqsijiet kollha tal-ġurnalisti. Mistoqsi dwar adozzjonijiet minn koppji gay, il-mexxej Laburista qal l-importanti mhux l-orjentazzjoni sesswali iżda xi jkun fl-aħjar interess tat-tifla jew tifel. Fakka li persuna gej illum il-ġurnata diġà tista' tadotta f'pajjiżna u jeżistu każijiet simili. Matul il-ġurnata ta' tlieta l-ġurnal elettroniku Malta Today talab il-kummenti tal-Prim Ministru dwar dan l-istess suġġett. Min-naħa tiegħu Lorenz Gonzi għamel l-istess argument ta' Joseph Muscat u qal illi jaf b'każijiet ta' ġenituri illi daħlu f'relazzjoni gej u li jagħtu trobbija tajba lil uliedhom. Qal li l-interess ta' tfal għandu jiġi l-ewwel. Gonzi żied li huwa jaqbel mal-mexxej Laburista dwar il-pożizzjoni tiegħu. Jidher minn dak li qed nifhem illi m'hemmx il-pożizzjoni tal-kap tal-Oppożizzjoni u l-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista jidhru li huma simili għal xulxin. L-interess tat-tfal illi għandu jiddetermina x'għandu jsir.